I'll keep my eye on you. My trust you've yet to earn, but I... Iħat Mainz il-Germania viċin ta' Frankfurt fej ġejna nippruvaw il-range ta' crossovers li tipproduċi l-lum l-Opel. Il-range tinkludi tled vetturi, għandek il-kbira li hija il-Grandland X, hemm il-Mokka X, mbagħad din li għandi ħdejja hija il-Crossland X. Huma kollha vetturi li ħarġu bħala respons għad domanda enormi li hawn għal din il-kategorija ta' vettura. L-Opel iggerjat ruħa edha f-pozizjoni li toffri range ta' karozzi magni verament mill-aktar moderni biex dawn ikunu compliant, ikunu fil-regoli li fil-fatt aħna bħala sewwieqa irridu nobdu meta nixtru vetturi ġodda. Jien diġà kelli l-opportunità nipprova kemm il-Grandland X u anke il-Mokka X barra minn Malta u fil-fatt. Flok nidħol fid-dettall fuq dawn iż-żewġ vetturi, ħanurikom hawnhekk fuq l-iskrin il-links għal YouTube channel ta' Paqpaq fej intkom tistgħu issibu features dettaljati li konna preparajna fuq dawn iż-żewġ modelli. Li kien hawn tibdil propju f'dan il-launch kien li l-Grandland X poġġowlu magni ġodda meta kont ipprovajtu kien hemm biss it-2-liter diesel, imma llum hemm range ta' magni iżgħar aktar relevanti forsi għal ħtiġijiet tal-klijent illum u fil-fatt nixtieq nagħtikom ovvjament l-ewwel impressjonijiet tiegħi tal-performance tal-karozza iffittjati b'dawn il-magni ġodda. Kelli l-opportunità nipprova tliet magni, il-1.5 diesel tiżviluppa 100 brake horsepower, mbagħad il-1.2 petrol turbo jew 110 jew kellha 130 brake horsepower. Kif ukoll nagħmel għażla għall-użu strettament fis-suq tagħna lokali, kont immur għal 1.2 liter il-110 brake horsepower għax toffri bilanċ vera tajjeb. Il-karozza li bdiet din l-avventura tal-crossovers għall-Opel kienet propju il-Mokka li għandi ħdejja. Vettura li l-ewwel li ħarġet kienet fl-2013 u mbagħad fl-2016 saritilha facelift maġġuri u introduċiet ftit kunċetti. Sal-lum il-Mokka hija l-unika waħda fir-range tal-crossovers li toffri il-4-wheel drive facility u ovvjament jekk wieħed għandu xi ħtiġijiet partikolari naf jiġbed jet ski jew xi dajsa, allura konsiderazzjoni importanti. Biss il-qudiem kif spjegawna llum anke perkażu l-Grandland X meta fl-2020 toħroġ il-verżjoni hybrid tagħha ħajkollha sistema intelligent 4-wheel drive, fej il-moturi elettriċi ikunu qed jinbuttaw tnejn ir-roti. Minn daħar ġet sallum inbiegħu iktar minn 900,000 waħda minnhom dawn il-mokkas li jfisser għamlet suċċess kummerċjali enormi għall-Opel u hemm ħafna raġunijiet. Primarjament l-estetika għandha dehra verament sabiħa, karozza prattika kif qatt kif tagħmel l-Opel għandha ħafna packages interessanti biex wieħed jista' jixtri teknoloġiji u kumditajiet li normalment tisib f'vetturi fermi kbar u fermi ktar għalin imma packages li joffru valur tajjeb ħafna għall-flus u versatilità ta' numru ta' magni li huma effiċjenti biex joffru performance tajba ħafna. Iż-żewġ magni l-ġodda li qed toffri l-Opel fuq il-Grandland il-1.5 liter diesel u l-1.2 liter turbo petrol, it-tnej jiżviluppaw 130 brake horsepower. Biss waqt li il-petrol tiżviluppa 230 newton meters ta' torque, id-diesel titla għal 300 newton meters. Fis-sewqan ma tħoss daqshekk id-differenza, fil-fatt il-petrol kważi kważi tħossha daqsxejn iktar nippi. Id-deċiżjoni bażikament naħseb tiddependi fuq kemm wieħed ħajamel mili bil-vettura. Għaliex ovvjament id-diesel kif dejjem huwa naturali ħa tagħtik iktar mili bil-gallun minn dik petrol. Ħaġa li jogħġbitni immens hija l-8 speed automatic gearbox il-ġdida li wieħed jista' jimmaċċja maż-żewġ magni ġodda u hija kompletament seamless. Is-sewqan huwa smooth ħafna lura raqas tħoss li qed tibda l-gerjiet u karozza pjaċevoli immens anke jekk ħassuqha fit-tul. Għal-vettura fissi segment il-Grandland X toffri pakket verament interessanti għaliex mhijiex kbira eżaġerata fuq barra, biss fuq ġewwa ħadmu biex toffri verament ħafna spazju, kemm għall-luggage kif ukoll għall-passiġġiera. Għandek lista twila ta' options interessanti immens, kemm fejn tidħol kumdità, kemm fejn jidħol perkażu sound u anke fejn jidħlu teknoloġiji biex jgħinuk kemm fis-sewqan kif ukoll fis-sigurtà.
L-unika wahda mit-tlet crossovers tal-Opel li kont għaddim għasoqt sakemm ġejt hawnhekk il-Ġermanja kienet propju il-Crossland X. Din hija B-segment kif fil-fatt hija il-Mokka. U meta tħares li għandej xurxin, fil-fatt il-Crossland tidher iżgħar mill-Mokka, imma effettivament hija ħarira qusa. Fil-verità, il-Mokka hija iktar għolja, allura tagħtik impressjoni li iktar muskoluża, iktar kbira u goffa. Biss fil-verità, anke fejn jidħol spazju, hawnhekk fil-Crossland għandek daqsxejn spazju għall-inqas għall-luggage aktar milli għandek fil-Mokka X. Ħaġa li napprezza ħafna fl-Opel huwa l-isforz li tagħmel li kemm jista' jkun fil-vetturi tagħha tintroduċi teknoloġiji li normalment wieħed jippretendihom f'karozzi kbar u għalhekk iktar għaljin. Biss imbagħad toffri packages li tagħti valur tajjeb għall-flus, allura tagħmel l-options ferm iktar aċċessibbli. Fil-verità, issa bih li toffri l-Opel huwa għażla għall-ħtiġijiet partikolari ta' dak li jkun. Min jixtieq vettura li għandha forsi dimensjonijiet daqsxejn iktar kompatti fuq barra, imma aktar spazju fuq ġewwa l-aċċent fuq il-prattiċità, allura wieħed jażel il-Crossland X, jekk mill-banda l-oħra irrid imur għad-dehra ta' vettura iktar robusta, iktar tipo SUV, imma forsi b'daqsxejn inqas spazju fuq ġewwa, allura il-Mokka X hija l-għażla tiegħu.